Dejjem maġla, inti- dejjem għandi the next appointment, the next something ġej. Kun nisinlaħħaq ħalli nkun fil-ħin. Jiġifieri dawn din hija xi ħaġa. Jisek kultant. Ma jiena ħana dejjem hekk. Dejjem hekk kont. Dejjem. Jiġifieri ma kellix żmien li kont relaxed. Jien dejjem hekk. Issa jew għax forsi jkolli affett ta' tfal, jew għax ikolli affett ta' xogħol, jew għax affett ta' raġel. U kif għadlek jien ma ngħidx li, ġifieri dak li nagħmlu illum nagħmlu, issa nħalli ħalada, m'iniex dak it-tip ta' persuna. Jien fl-erba' tibda l-ġurnata tiegħi fil-għodu. Fiex ħin? Fl-erba'. Jidoq li l-alarm. Fl-erba', inti tidħol torqod fl-erba' jaqa'. Le. Għax tagħmel nistgħid li nidħol norqod dak li Le, jiena nqum fis-sitta ħabba t-tifel, imma fis-sitta biex noħroġ biex ninqala minn ġo Le, ma nħux sodda. pjaċir ta' ninqala Ma mis-sodda. nuħu pjaċir xejn. Iġiġis biex jidmur torqod. Ġiri jkunu d-disa. Qed tifhem u hekk noħroġ norqod iktar tard. Ma lejna Torqodhom seba' sigħat. Għax għandi ġurnata fil-ġimgħa. Taf kif? Għandi ġurnata fil-ġimgħa Sunday ġeneralment. Noħorġu lunch u mal-5 u nofs noqgħod fil-għalix s-sodda mbagħad ma nqumx minnha. Iġi dik ġurnata fil-ġimgħa rida li nidħol norqod veru kmieni, ħalli ma norqodx imma qegħdin. Ma niddejjaqx. Jien is-sodda nħobba ta'.